Jekk nibqgħu nimxu b'mod responsabbli ftit tal-ġranet oħra, inkunu f'pożizzjoni li nibdew inħarsu biex innaqsu l-miżuri. Hekk iddikjara d-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern fil-Parlament fil-ħin tal-mistoqsijiet dwar l-aħħar żviluppi b'rabta mal-imxija tal-COVID-19 f'pajjiżna. L-erba' filgħaxija l-Ministru Fern spjega li jekk pajjiżna jibqa' mixi b'din ix-xejra pożittiva ta' numru ta' każijiet baxxi ser jibdew jiġu rilaxxati ċertu miżuri. Issa qegħdin f'pożizzjoni illi jekk dawn in-numri illi kellna f'dawn l-aħħar ftit ġranet immantnuhom għal ġranet illi ġejjin u biex nagħmlu hekk irridu nibqgħu fokati, irridu nibqgħu dixxiplinati u rridu nibqgħu determinati bħala pubbliku ġenerali li nimxu mal-miżuri kif qegħdin. Ftit ta' ġranet oħra jekk nibqgħu kif aħna nkunu nistgħu ikollna leeway ta' fejn nibdu innaqsu il-paċenza x'daqsa importanti fejn nibdu naqsu xi ftit minn dawn il-miżuri. Madankollu l-Ministru Fern sostna li malli dan iseħħ ħadd ma jrid jieħu liġi bidejh. Jekk nagħmlu hekk nitilfu kollox. Jekk nagħmlu hekk nitilfu kollox. Meta niġu biex innaqsu l-miżuri, ħanejdu x'inhuma aħna, ħajkunu tnaqqis illi huwa b'mod studjat, b'mod xjentifiku, b'mod gradwali ħafna, kull pass li nagħmlu nanalizzawh u naraw nistgħu mmorru oltre jew saħansitra irridux nerġgħu mmorru lura. Fil-Parlament id-Deputat Prim Ministru sostna li jekk kif għadu ma jeżistix vaċċin għal din l-imxija, il-poplu jrid jitgħallem jgħix ma' dan il-virus. Sakemm ma jkunx hawn vaċċin illi jkun reliable, illi nafu li jaħdem u li ħadditu nkunu tajnieh lill-parti sostanzjali, il-maġġoranza sostanzjali tal-poplu tagħna, irridu nibqgħu ngħixu ma' dan il-virus. Chris Fern spjega kif fi żmien qasir pajjiżna ser ikun qed jista' jagħmel użu minn għodod ġodda sabiex jiġġieled l-imxija tal-COVID-19. Dawn huma metodu ġdid u eħfef ta' test ta' antibiotiċi fid-dem biex jiġu konfermati aktar każijiet ta' COVID-19 u wkoll teknoloġija ġdida ta' intraċċar tal-kuntatti li tħares id-drittijiet tal-privatezza ta' kulħadd. Jekk tidħol di, nkunu f'pożizzjoni li xi wħud mill-miżuri li diġà għamilna s'issa nistgħu nibdu nbidluhom u nirrilaxxaw. Ġifier dawn iż-żewġ għodod ħajaslu għandna qabel ma tasal il-vaċċin u bekk għal ġimgħat u xhur li ġejjin nkunu nistgħu nibdu naqsu nolteraw nbidlu l-miżuri li daħħalna biex il-ħajja anke ekonomika u soċjali tkompli għaddejja b'ritmu żied maġġel. Dwar xettiċiżmu li nxteħed dwar it-testijiet li jsiru u n-numru baxx ta' każijiet fl-aħħar jiem, il-Ministru Fern kien ċar. Għal kull batch ta' swabbing ikun qed isir il-verifikazzjoni tiegħu, ġifieri aħna nkunu ċerti li dawk li swabs ikunu qegħdin ta' standard għoli u li ikunu qegħdin dejjem jagħtu l-istess tip ta' riżultat. U fil-fatt f'dawn l-aħħar ġranet irġajna ġibna l-swabs li konna qegħdin nużaw meta kellna n-numri għolin u n-numri bħalma jaf kulħadd baqgħu baxxi.